Pina Etienne Xkembri, segretarju tal-Aqda Kultura u Armar Marja Annunzjata ħaltarxin. Aqda li tinvolvi ħafna nies fiha u għandha kalendarju mimli s-sena kollha, prattikament aħna ma nifqgħu qatt. Din is-sena ser inkunu qegħdin nipparteċipaw permezz ta' tliet kumpaniji fil-Karnival ta' Malta. Għandna l-kumpanija li hija f'sezzjoni B ta' Clinton Abela Galia li ġib li sem Come Fly With Me. Għandna l-kumpanija ta' Joseph Abela and Friends li ġib li sem 1857 u mbagħad għandna l-kategorija ta' tfal ta' Section C illi hija mmexxija minn Gabriella Staniopiskopo illi ġib li sem ta' History. Dawn kollha jaqgħu taħt il-kappa tal-Aqda Kultura u Armar Marja Annunzjata. It-temi differenti tagħna huma Section B illi ġib li sem Come Fly With Me, kif jixed l-isem stess hija taħlita ta' kulturi, ta' kostumi, ta' dak kollu lura kulturali u tradizzjonali li permessu din il-kumpanija ser inġibuha l-brio tal-Karneval ta' Malta. Għanna mbagħad Section D illi ġib li sem 1857 għal dawk li jfittxu anka permezz ta' Google u jikdbu 1857 bla dubju li ser titlalhom informazzjoni dwar il-bidu ta' Rivoluzzjoni Indjana. U permezz ta' din it-tema ser inkunu qegħdin nidħlu aktar jew inkella nifhmu aktar b'mod karnivalesku bil-mod ta' sfin u l-mużika il-bidu ta' Rivoluzzjoni Indjana. Għandna Section C illi hija section ta' tfal, is-section ta' żgħar, li din iġib li sem ta' History. Dan huwa vjaġġ mużikali li permezz tiegħu ser inkunu qegħdin nimxu matul iż-żmien permezz tal-mużika. Nkunu qed naraw ħafna kulturi differenti fix-xena mużikali. Li rwol tiegħi fil-Karnival, apparti li mis-segretarju tal-Aqda, nagħti sem tiegħi wkoll imbagħad fil-manifattura fil-ħjata tal-kostumi. Jiena, għax nażel jiena, hemm oħrajn li jażlu, m'iniex waħdi li nkun qiegħed inħid imma għaliex hemm grupp kbir. Ma narawhx il-kostum, jiġifieri aħna nkunu mqasmin għandna l-workshops tagħna fejn naħdmu, kulħadd jara l-biċċa li jkun qiegħed jagħmelu. U mbagħad minn għandna dawn il-biċċiet li nkun qegħdin nagħmlu, imorru ġo post ieħor fejn ikun hemm grupp ta' nies li jkunu qegħdin jaqduhom u narawhom lejliet illi jkun qiegħed jibda l-Karnival prattikament fil-Ġovedi Gras. Il-proċess nista' ngħid jibda minn meta nibdew il-Karnival dis-sena. Għax wieħed jibda janalizza u jevalwa għax jkun ħareġ biex inti kemm jista' jkun toħroġ temi li kumpaniji oħra ma jkunux ħarġu fi żmien riċenti. Imbagħad jisu xar wara il-Karnival nagħmlu dak li jisu ngħidulu aħna bħala post-mortem għal ħabta ta' Awwissu Settembru. Nibdew gass mal-pjanġa kif jgħid il-Malti. Fil-bidu fil-Karnival ma konniex nidħlu b'mod kompetittiv, konna nidħlu sistema ta' hilerji, jiġifieri laqqas ikollok ammont ta' kemm irid ikollok, niftakar tal-cowboys jien kulħadd libes ta' cowboys, kulħadd jiġri l-belt. Ma' żmien bdejna nitħajru biex nibdew nidħlu fil-kompetizzjoni, niftakar kellna kumpanija li kienet bl-aljakkini. Għaljakkini dawn il-pupi tal-imħabba bil-lakstu jiġbdu saqajhom u idew. Mbagħad kellna l-fentim, għaliex irid ngħidu wkoll li kien hemm żmien meta kellna anke l-karru tal-Karnival tagħna li rbaħna bih ukoll. L-aktar ħaġa li nħobb fil-Karnival hija il-perjodu ta' qabel jasal il-Karnival, ġifieri meta nibdew naħsbu għall-Karnival. Sakemm jasal il-Karnival u dawk il-ġranet kollha tal-Karnival, qiegħed għaliex il-Karnival bħal kull sezzjoni oħra li għandha l-Aqda, jiġbru lil-ħafna familji, lil-ħafna żgħażagħ flimkien familja waħda. Naħseb l-aktar ħaġa li nħobb u fl-istess ħin hija l-aktar ħaġa challenging huma tfal. Kif tarhom fil-pjazza b'dik il-grinta, it-tieni wis soddisfazzjon. So għalija dik l-isbaħ parti kif tarhom fil-pjazza tgħid I made their dream come true. Bħala leader ma tikkompetix hemm għalik, tikkompeti għalihom. Allura jinxoli minn meta nibdew sal-aħħar tal-Karnival huwa li nipproteġihom u li jmorru hemm jieħdu gost.